Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar żewġ miżuri oħra li se jkunu qed iwettqu ġustizzja soċjali u li se jkunu qed jingħaqdu mal-miżuri tal-baġit għas-sena d-dieħla. Fil-Parlament ħabbar żied ta' 20 euro fil-benefiċċju lil persuni b'diżabilità severa. Miżura li se twassal biex dawn il-persuni jingħataw 140 euro fil-ġimgħa. Miżura li se tkun qed tkompli mal-ħidma tal-Gvern biex il-benefiċċja dawn il-persuni jiżdied u jlaħħaq il-paga minima. Il-Prim Ministru sostna li minkejja li dan il-Gvern ħadem biex illum aktar minn 2900 persuna b'diżabilità għandhom impjieg, irrikonoxxa s-sitwazzjoni realistika ta' persuni li minħabba id-diżabilità severa tagħhom ma jistgħux jaħdmu. Fil-Parlament huwa ħabbar ukoll li persuna b'mart terminali issa tkun qed tingħata pensjoni sħiħa tal-invalidità, irrispettivament minn kemm ħalset bolla li se tfisser żieda sostanzjali fit-dħul ta' dawn il-persuni. Għal ħafna persuni din ħadd tkun tfisser żieda jekk persuna single ta' bejn 100 u 125 euro fil-ġimgħa, filwaqt li għal persuna miż-żewġa din ħadd tkun tfisser żieda ta' bejn 106 euro u 144 euro fil-ġimgħa. Miżura li se jkunu qed jibbenefikaw minnha aktar nies, dan kif il-Prim Ministru spjega li fl-aħħar snin persuna bit-titqies li għandha diżabilità severa meta l-indiċi Bartell li jagħti indikazzjoni ċari tal-livell ta' diżabilità juru livell ta' bejn 0 u 4. Dan il-kejl tal-indiċi se jitwessa sa' livell 8. Se jkunu qed jiġu introdotti wkoll metodi differenti ta' assessjar minn dak Bartell, hekk kif ma jindirizzax persuni li minħabba li qegħdin f'ċertu parti tal-ispettru tal-awtiżmu jagħmilha impossibbli għalihom li jaħdmu. Sur President, ħankunu qegħdin mis-sena d-dieħla wkoll qegħdin f'sitwazzjoni li nistgħu ndaħlu biex neżaminaw dak li għandu x'jaqsam l-assessjar dwar id-disabilità metodi differenti minn barra l-Bartell biex inkunu nistgħu bekk aktar persuni verament wara li tkellimna ma' ħafna ġenituri speċjalment inkunu nistgħu naraw is-sitwazzjoni tagħhom. Dwar l-Air Malta, il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed joffri pakkett finanzjarju bżidiet lil ħaddiema kollha bl-istess perċentwal flimkien ma' garanzija ta' xogħol f'Malta stess u li l-paga li jieħdu d-dar ma tkunx inqas mill-aħjar sena li kellhom bejn l-2014 u l-2016. Bil-Prim Ministru jsostni li fejn ħadd ieħor f'dawn iċ-ċirkostanzi imbotta awsterità, il-Gvern qed jagħti iż-żidiet. Aħna ma morniex għand il-ħaddiema b'xi offerta mhux ġusta, ma morniex nipproponulhom illi jieħdu xi pay cut, ma morniex ngħidulhom biex nifriżawlhom il-pagi tagħhom kif forsi jkun hemm minnhom illi kienu qegħdin jistennew illi f'mument tant kruċjali mmorru ngħidulhom isma' ma nistgħux nagħtukom żieda le anzi bil-maqlub lil ħaddiema tal-Air Malta morna ngħidnilhom ħantukom żidiet. Ġifieri l-offerta lil ħaddiema tal-Air Malta mhijiex biex jieħdu pay cut jew biex jibqgħu bl-istess paga u kondizzjonijiet. Morna għand il-ħaddiema tal-Air Malta qed ngħidulhom ħantukom iż-żidiet. Huwa qal li l-Gvern ħa id-deċiżjonijiet neċessarji biex l-Air Malta tikber iżda jeħtieġ tiġi assigurata s-sostenibilità. Għalhekk qal li jeħtieġ sal-aħħar tas-sena jintlaħaq ftehim mar-rappreżentanti tal-ħaddiema. Dan blan li l-Air Malta timxi għal fażi oħra, dik li ssib sieħeb strateġiku biex tkun il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ftehim mal-għalliema, stqar li konvint li bħalma wasal mal-Air Malta u l-Air Malta huwa konvint li anke f'dan ir-rigward il-Gvern se jasal. Ġimgħa li għaddiet kelli laqa flimkien mal-Ministru tal-Edukazzjoni mal-MUT fejn tajna b'mod ċar lill-MUT u naħseb femna lil xulxin mod tajjeb fejn irridu naslu fin-negozjati mal-għalliema u jien fiduċjuż illi ħanaslu fin-negozjati mal-għalliema.